Il-Qorti tal-Maġistrati preseduta mill-Maġistrat Marsen Farrugia laqet it-talba l-libertà proviżorja li reġa' għamel Salvo Dalli minn ħalaxaq li jinsab mixli bil-qtil ta' ibnu, każ li seħħ f'Awwissu li għadda. Dan wara li diversi talbiet li saru preċedentement kienu ġew miċħuda. Il-qorti f'digrit qalet li din id-darba tinsab moħħa mistrieħ li nstemaw biżżejjed provi fil-każ. Salvo Dalli ta' 68 sena qed iwieġeb mhux ħati għall-akkuża tal-qtil ta' ibnu Antoine Dalli fid-dar tiegħu stess fis-7 ta' Awwissu li għadda. L-anzjan magħruf aħjar bħala Dangerman qed jiġi akkużat ukoll li żamm u uża arma tan-nar qrib post abitat. Skont l-akkużat il-qtil seħħ wara li qam argument bejn il-missier u Liben wara li Antoine Dalli prova jieħu l-flus ta' missieru sabiex jixtri droga. B'reazzjoni għal dan Salvo Dalli allegatament qabad l-arma u spara lil-ibnu. Mill-awtopsja ħareġ li Antoine Dalli miet b'tir f'nofs zaqqu. Il-qorti laqet it-talba l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. U kien ordnat ukoll li jiffirma fl-asta tal-pulizija 3 darbit fil-ġimgħa u li ma jersaqx lejn ħalaxaq sakemm jixhed xhud importanti fil-każ. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Keith Arno u Rodri Cattart. L-avukat Lennox Vella qed jidher għall-akkużat fil-waqt l-avukati Kathleen Calleja Grima, Franco De Bono u Francesca Zarb qegħdin jidhru għall-familja tal-vittma. Il-każ ikompli fi 17 ta' Marzu li ġej.